Kienu ilhom 9 tim bejn sema u ilma jittamaw li xi ħadd isalvhom. Kien it-tnejn għall-ħabta ta' 9:15 filgħaxija x'kien il-Forzi Armati ta' Malta ġew informati li skuna tas-sajt Taljana nemm ħuda jsemmim li hija immigranti. Iżda l-wasla ta' dawn l-immigranti mhux biss tella total ta' immigranti f'pajjiżna għall-1120 iżda kompliet tkabbar il-kwistjoni diplomatika bejn Malta u l-Italja. Kienu l-awtoritajiet Taljani ninformaw lill-Forzi Armati Maltin li madwar 45 mil nautiku fil-beach ta' Malta u 47 mil nautiku fil-vant ta' Lampedusa hemm grupp ta' 116 l-immigranti li għandhom bżonn lajnuna. Fl-istess ħin it-Taljani informaw lill-Maltin li mhumiss se jibgħatu għajnuna min-naħa tagħhom għal iskont iċ-ċentru tal-koordinament Taljan id-dajsa hija eqreb lejn Malta milli Lampedusa. One News u informat li mali l-immigranti lemħu l-iskuna tas-sajt bil-paniku li qabadhom li se jiġu salvati u ħut minnhom bdew jaħar u huwa jiġhom sabiex jiġbdu l-attenzjoni tas-sajjida. Malli rawhom is-sajjida informaw lill-awtoritajiet Taljani li min-naħa tagħhom informaw il-Forzi Armati. Kna l-ħabta ta' nofsija ta' filgħodu x'kien fuq il-post waslu żewġ patrol boats tal-Forzi Armati fejn sabu dajsa ta' 50 piet u fuqha kien hemm 94 raġel, 18 il-mara, tifel ta' 3 snin u 3 trabi. Fuq dajsa kien hemm ukoll katavru ta' mara ta' 29 sena. Jirriżulta li l-mara mietet minħabba komplikazzjonijiet li sofrit wara li xorbot ilma baħar. L-immigranti ddahlu fil-bażi mar it-Tiben it-tlieta filgħodu biex aktar tard qasmu fiċ-ċentri ta' detenzjoni.